Il-qasam ta' djar ta' Ħalmula f'Ħażebbuġ qed issirlu manutenzjoni mill-ħaddiema tad-diviżjoni għal manutenzjoni u t-tindif. Dan hekk kif qed ikunu rranġati l-passaġġi u l-ħitan b'dawn tal-aħħar jitkaħħlu jitbajdu mill-ġdid. Dan filwaqt li qed ikunu rranġati l-kurduni tal-bankini filwaqt li jitnatfu l-partijiet pubbliċi għal benefiċċju tar-residenti. Wara li sar ukoll xogħol ta' manutenzjoni fin-nursery tal-futbol ta' Żebbuġ Rangers Football Club, issa ġew allokati 35,000 euro għal dawn ix-xogħlijiet f'Ħalmula. Is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Deo De Battista sqar li dan ix-xogħol huwa parti minn diversi xogħlijiet simili li qed jagħmel is-Segretarjat. Il-Cleansing u l-Maintenance Division qed iddur diversi nħawi lil mir-remit biex inkomplu ngħinu il-komunitajiet, il-lokalitajiet, il-kunsilli, ħalli l-ispazji li għandhom bżonn daqsxejn ta' maintenance ntulhom. Waqt żjara fil-qasam tad-djar ta' Ħalmula, il-Ministru għall-Protezzjoni tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli stqarret kif id-Diviżjoni għall-Manutenzjoni u t-Tindif kienet waħda mill-aktar entitajiet li tul din is-sena baqgħet qrib tal-komunità. Il-komunità rat dan id-dipartiment qrib il-familji permezz ta' tindif li kien għaddej u għadu għaddej tul il-pandemija. Parti mill-ħidma ta' dan il-unit tiffoka fuq manutenzjoni. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għall manutenzjoni u t-Tindif Ramon De Guara spjega kif bħalissa għaddej xogħol f'diversi lokalitajiet u binjiet governattivi. Għaddejn diversi xogħlijiet oħrajn f'diversi maqdiet sportivi, NGOs sajjeb fejn jitolbuna l-għajnuna tagħhom u aħna lesti li nassistu apparti x-xogħol ta' rutina li nagħmlu ta' kuljum dak li huwa ta' tindif, manutenzjoni kif ukoll diżinfettar tat-toroq kollha li għandna madwar il-pajjiż.